Kella tkun ġurnata l-isptar mhux tas-soltu għad 53 tifel u tifla li bħalissa qed jingħataw il-kura f'waħda mis-swali tat-tfal fl-isptar Mater Dei. E kif karatri tal-istazzjon Nickelodeon żarruhom u qasmulhom xi rigali. Din l-attività saret lejlet l-avveniment Nickelodeon Treasure Hunt li se tittella għall-ewwel darba madwar Malta. Lajen il-ġerada, d-direttur tal-avvenimenti fiħdan l-Autorità Maltija għat-Turizmu, spiega li l-organizzaturi ta' din il-kaċċa għat-teżor xtaqu li anki dawn it-tfal li għal xi raġuni oħra ma jistgħux jattendu jieħdu toma ta' dan l-avveniment. In-Nickelodeon Treasure Hunt diġà ġibdet l-attenzjoni ta' ħafna familji Maltin u Barranin li fil-btajjel tal-għajt diġà ppjanaw biex jieħdu lil-wliedhom għal dawn l-attivitajiet. Fostom se jkun hemm tfittxija għal SpongeBob fl-Akwarju Nazzjonali, pranzu ħelu mal-famużi Ninja Turtles fis-suq tal-Belt u dwell Manella l-Prinċipessa fit-Teatru ta' San Ġagbu. Hija festa tfal, kif ukoll għall-adulti, għadha nħaġġu kulħadd jattendi ġewwa l-Belt Valletta fejn hemm l-istage house ġewwa Pjazza Teatru Rjal, kif ukoll l-Animation Studio ġewwa Spazju Kreattiv. Il-ħadd tant mistennija l-parata ġewwa Republic Street il-Belt li tibda fl-erba' ta' filgħaxija jkun hemm karru bil-karattri kollha ta' Nickelodeon, Nella the Night, SpongeBob, Ninja Turtles, Paw Patrol, naħseb tkun festa sabiħa għat-tfal kollha kif ukoll għall-familja kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li xandru fuq One permezz ta' OnePlay.